L-intervista ser tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Żgura għal aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija. Noffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Lily's Health and Beauty għall aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Antonello Bella jsellmilkom u jilqakom għas-sitt programm mis-sensiela l-intervista. Il-tema tal-programm tal-lejla ser tkun il-UEFA Champions League li ser tirritorna magħna appuntu mill-ġimgħa d-dieħla bl-ewwel logħbiet mit-tieni round. U għal dan il-għan illum fuq il-panel għandi xejn inqas minn 3 mistednin li huma Brandon Bonello, partitarju ta' Real Madrid, Patrick Paċ, is-segretarju tal-Bayern Club Malta, u lil Stephen Saliba, partitarju ta' Lazio. Nistedinkom għal daqstant biex tinaqdu magħna ħalli flimkien nisimgħu x'għandhom xi jgħidu sew Brandon, sew Patrick u sew Stephen fuq il-UEFA Champions League, sew fuq dak li raw fl-ewwel round, sew fuq dak illi ser jiġri fit-tieni round u wkoll naraw ftit x'inhuma jistennew mit-timijiet rispettivi tagħhom għal kumplament ta' dina il-kompetizzjoni. Patrick, l-ewwel nett merħba fil-programm l-intervista. Bayern Munich ma kellhom ebda problema biex jikkwalifikaw għat-tieni fażi jekk kif irbaħtu 5 mis-6 logħbiet ta' gruppa bl-Atletico Madrid jieħdulkom l-unika 2 punti li tliftu minn dan il-grupp. Kemm taħseb li l-wiriet li jurejtu fl-ewwel round ikkonfermaw l-istatus li għandkom bħala wieħed mit-timijiet favoriti li terġu żommu t-titlu ta' Champions tal-Ewropa għal staġun ieħor? Din hija mistoqsija interessanti, però kif taqbad tajt hemm two sides of the coin. Il-Bayern bla dubju ma wieħed mill-favoriti, anke biex jieħdu t-titlu jerġgħu, però kulħadd jaf illi huwa diffiċilissimu li inti terġa' tieħu Champions League sena wara sena. Nafu li l-Madrid damluha dawn l-aħħar snin. Pero naħseb dik kienet one-off għax fimni kien aktar għall-istorja ta' Champions League. Mindu sar Champions League, dik kienet xi ħaġa rari li ġiex tim jerbaħ il-kompetizzjoni iktar minn sena wara sena. Ġifieri iva il-Bayern huma favoriti, il-prestazzjonijiet kienu tajbin ħafna, però nafu wkoll li issa qegħdin fis-sena li pratikament għalaqna sena fil-Covid u l-Covid biddel pratikament kollox dak li huwa futbol, biddel l-element tal-home u away. Ġifieri li pereżempju il-Bayern għandhom ground ta' 75,000 u support enormi dak spiċċa. Illum tilab fejn tilab issa la home u laqqas away. Ġifieri għandek element psikoloġiku ħafna ta' timijiet li ffokati naqra iktar mingħajr ma jkollhom dik l-imbuttatura mis-supporters tagħhom. All right, il-grupp wara li aħna superjuri konna fil-grupp, però għamilna xi ħaġa mhux tas-soltu fis-sens li s-soltu mal-Atletico Madrid imbagħtu għax huwa tim antipatku ħafna biex tilablu. Jiġifieri u konna naqra dominanti magħhom home u away naħseb li kien komdu dru. Ġifieri le, Bayern jibqgħu favoriti, però ma tista' tassumi xejn f'din il-kompetizzjoni minħabba anke wkoll minħabba l-sena Covid u rrid ukoll li hemm ċertu elementi ta' jinnaf ta' injuries li huma regolari mhux għall-Bayern għat-timijiet kollha u jafu jinfluwenzaw lek jiġifieri l-andament ta' ċerti partiti meta titlef key players. Brandon, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina li tattendi għal dan il-programm. Għalkemm ir-Real Madrid dirnexxielkom tirbħu grupp B, jiena xorta waħda nħoss li l-kwalifikazzjoni ġiet ħanuża l-kelma biżbrix meta tara l-andament ta' dan il-grupp. Kemm taħseb li l-esperjenza u l-klassi ta' plejers bħal Karim Benzema, Sergio Ramos u Luka Modric kienu strumentali biex il-Blancos irnexxielkom tirbħu dan il-grupp minkejja l-intoppi kollha li kellkom? Ifhem, sewwa tgħid fil-verità
għalkemm erbaħnieh il-grupp ma kienx kif taqbad tajt plain sailing ħanajdu hekk. Tlifna ma' timijiet mhux ħanajt li huma ħżiena fil-verità, imma meta tara kellna l-Borussia fil-grupp u tlifna magħhom home ukoll. Batejna, mal-Inter vera erbaħna, biss xorta sal-aħħar logħba l-grupp kien għadu miftuħ beraħ u letteralment erbaħnieh għax dipendejna wkoll minn riżultati tal-logħob li alright qegħdin fil-grupp tagħna, imma logħba li ma kellniex kontroll fuq aħna u kien dejjem dependu fuq ir-riżultat tagħha biex aħna ngħaddu mill-grupp jew inkella nerbħu l-grupp. Ġifieri ma kienx faċli xejn. Stephen, merħba wkoll lilek għal dan il-programm. Taqbel mija jekk ngħidlek li l-wirjiet murija fl-Istadju Olimpiku kif ukoll l-4 punti li ħadtu kontra l-Borussia Dortmund kienu strumentali biex waslet kwalifikazzjoni li għall-inqas fil-fema tiegħi kienet waħda meritata anke wkoll minn dak li rajna fil-grupp tagħkom? Bla dubju ta' xejn l-4 punti li ġabu l-Lazio kontra l-Borussia Dortmund kienu importanti ħafna, speċjalment ir-rebħa l-ewwel logħba tal-grupp kienet rebħa tajba ħafna li forsi ħadd ma stennija. Li ġara mbagħad il-Lazio fil-grupp rebħu żewġ logħbiet u l-oħrajn ġew draw. Il-problema tliet rebħiet u tliet draws. Il-problema kienet ukoll li l-logħbiet ta' Champions League din is-sena ntlabu kollha ġo xulxin. Jiġifieri kellek l-ewwel round intlab fi 3 ġimgħat u mbagħad ir-round ieħor intlab fi 3 ġimgħat ma' xulxin. U l-Lazio nsertaw f'perjodu fejn apparti li kellhom l-injuries kellhom numru ta' players li nqabdu bil-COVID u kien hemm logħbiet speċjalment il-logħbiet away kontra l-Bruges u Zenit, litteralment bil-kemm kellu fejn jażel 11 il-plejer sura ta' nies. Allura dak affettwa xi ftit ukoll l-andament tal-grupp fejn fl-opinjoni tiegħi l-Lazio b'naqra aktar kienu dejjem full team, naħseb anke l-grupp kienu jarbu. Mela, domanda ġenerali li nixtieq nieħu koll opinjoni mingħand it-tlieta li intom. Minn dak li rajna sa fit-8 gruppi ta' Champions League, min kien l-iktar tim li sorprendikom u minnaħa l-oħra l-aktar tim li ddiżappuntakom? Nibda bik, Patrick. Mhuwiex sorpriża, l-aħħar imma jibqgħu jissorprenduni l-Atalanta jiena li tim daqshekk żgħir ġifieri u jikkwalifikaw lek issa saru it-tieni sena jikkwalifikaw lek dik iċ-ċerta kumdita il-grupp ta' Champions League. Nafu l-budget tal-Atalanta u nafu l-players li għandhom, però x-xogħol li għamel il-coach tagħhom qed ikompli jagħti l-frott u naħseb illi huwa tim antipatku biex tiġi kontrih għax sija bil-lop u sija minħabba mentalment dawna psikoloġikament ma jibżaw minħadd, ġifieri inħoss li huwa tim li ta' min jammiraħ u ta' min tibża minnu waqt tiġi kontrih. Min iddiżappuntani l-aktar għalkemm mhux bħala ma kontx sorpriż, imma ddiżappuntani wkoll huwa l-Manchester United. Illi llum ishom saru tim illi dik il-glorja kollha, dik il-tradizzjoni kollha li għandhom jilagħbu biex jitlu fiċ-Champions League, jieħdu l-flus u ma narax dik il-ħeġġa meta inti terbaħ lob waħda mill-logħbiet terbaħ 5 b'xejn u dak l-istess tim jgħaddi minn fuqek. U fimni barra minn hekk il-prestazzjonijiet nafu x'inhuma. Ġifieri mhux qed nikkritika bil-passjoni huwa fatt li inħoss li mhumiex ma m'għadhomx it-tim li jilgħab dik il-passjoni fiċ-Champions League, dik iċ-ċerta arroganza sportiva li jħossuhom superjuri anzi. Organizzazzjoni tal-logħob, jien naf, inħoss li bħala tim ta' dak il-glorja u ta' dak il-tradizzjoni kien disappuntanti ħafna tarhom jarġgħu ifallu u ma jikkwalifikawx għal-round li jmiss. Naqbel miegħek fuq l-Atalanta, Patrick, tajjeb ukoll ngħidu li r-rebħa li kisbu f'Anfield kienet xi ħaġa li naħseb bit-Taljan jgħidula impreża mill-aktar storika. Fuq l-Atalanta ħan nitkellmu wkoll fit-tieni parti tal-programm minħabba li ħajja jilagħbu mar Real Madrid biss. Brendan minn ħatijek, is-sorpriża min issorprendik li żjed u min iddelu dik li żjed. Mela, bħala sorpriża ħajkun naqbel ma' Patrick, l-Atalanta sorprendewni ħafna. Huwa tim
li anka fl-Italja ġifieri dejjem jagħti qalbu jinżel fil-ground biex jagħmel minn kollox biex jerbaħ l-logħba. Issa tittara wkoll li daw naqsilhom plejer importanti ħafna l-Atalanta il-Papu Gomez, ġifieri xorta għadhom tim li tibża minnhom, naħseb minn daw it-timijiet kollha li għaddew, naħseb l-iktar li sorprendini huma l-Atalanta. Minix qed narmihom kontrina, ġifieri nemmen li ħajtuna logħba importanti ħafna. Id-deludewni, skużani Antonello, ma naħseb id-deludewni ħafna l-Inter. Stennejt iktar minn l-Inter ħankun esmijak wara transfer market forsi mhux li għadda ta' qabel kien tajjeb ħafna min-naħa tal-Inter, ġifieri m'hemm xejn kontra transfer market tal-Inter. Stennejt xi ħaġa aħjar fl-Ewropa. Forsi vera m'hemmx dak it-tim li għad jikkompeti forsi għar-rep ta' Champions League, biss ma stennejx li jinqalgħu mill-group stage laqqas. Stephen, is-sorpriża u tal-opinjoni tiegħek. Ara, naħseb it-tim tiegħek kien sorpriża wkoll. Relazzju ma stennejniex li ħanaddu mill-grupp, għalmenu meta telgħu il-Poloz, ħanajdu hekk. L-Atalanta sorpriża sa ċertu punt, aħna speċjalment l-iktar li nsegbu Serie A, ġas nistgħu nafu l-Atalanta xi jsarfu. Naħseb sorprendewni il-Mönchengladbach li minn grupp daqshekk diffiċli xorta rnexxielhom jgħaddu għal-round li jmiss. U naħseb qed jibqgħu jissorprendu, forsi mhumiex sorpriża xorta waħda, ma ir-Red Bull Leipzig illi bil-mod il-mod qed isiru forza mhux biss fil-Ġermanja, ma anke fl-Ewropa. U tim li jista' tisfida anke lil Liverpool issa fir-round li jmiss. Delużjonijiet ovvjament hu l-Inter wieħed jistenna li almenu jgħaddu mill-grupp. Vera ma kienx grupp faċli, però ma tistennix li l-Inter jitilfu kontra Dinamo Kiev pereżempju, il-Shakhtar. L-Inter ma Shakhtar ġabu ġuġurijiet. Wieħed jistenna ma l-Inter li jgħaddu minn gruppek, ħanajdu hekk għax l-Inter u Real Madrid kienu l-favoriti li għaddu mill-grupp, Real Madrid minkejja problemi imma xorta nexilhom jgħaddu, l-Inter ma saħansitra ġew l-aħħar. Il-Manchester United id-disappunt iktar kien li żewġ logħbiet qabel spiċċa grupp dieru li ħajgħaddu żgur mbagħad fallew. Vera Manchester United m'għadhomx il-United tal-passat, però huwa klabb li bil-mod il-mod qed jerġa' jipprova jikber. Wieħed kien jistenna li forsi jistgħu jgħaddu mill-grupp, però kellhom il-Red Bull u fil-grupp tagħhom, jiġifieri Red Bull diġà għatlek huwa tim verament b'saħħtu klabb organizzat. Jiena min-naħa tiegħi iktar mill-sorpriża li xormaj dan huwa tim stabbilit żgur li ma stennejtx li il-Juventus kienu se jmorru ġewwa Barcellona u jagħtuhom lezzjoni fil-Camp Nou. Okej, tgħidu li l-Barcellona huwa tim li forsi m'għadux il-forza li kien qabel. Il-Juventus nafu li huma b'saħħithom, nafu li wkoll għandhom l-aqwa plejer tad-dinja fil-fema tiegħi bħalissa. Cristiano Ronaldo ma żgur mhux forsi ma kontx qed nistenna li se jmur ġol il-Camp Nou u jtuhom tlieta. Rigward id-delużjoni naqbel perfettament ma' Brendan u ma' Stephen. Jiġifieri, jiena kont qed nistenna ħafna iżjed mill-Inter, żgur li il-wirja li l-Inter kellhom kontra Real Madrid f'San Siro kienet waħda inaċċettabbli li b'Real Madrid bir-riservi tiġi f'San Siro u tumilja l-Inter bil-players u l-istilel kollha li kien hemm fil-ground, forsi vera li kien hemm xi injuries ukoll, iżda xorta waħda jiena fil-fema tiegħi żgur li l-eliminazzjoni bikrija tan-Nerazzurri kienet waħda inaċċettabbli. Daqskemm ukoll kif qal tajjeb Patrick il-fatt li Manchester United ma għamluwiex mal-aħħar 16 wara li kienu tista' kellhom il-kontroll tal-grupp kienet xi ħaġa li żgur iddeludiet il-ħafna partitari u segwaċi tar-Red Devils. It-telfa li kisbu ġewwa t-Turkija kontra l-Basaksehir naħseb li kienet fundamentali biex il-United appuntu jiġu relegati għal UEFA Europa League. L-ewwel parti tal-programm se tibqa' hawnhekk, l-intervista ser tkompli wara dan il-blok ta' riklami. Ibqgħu magħna għaliex fit-tieni round ser nitkellmu fuq it-tieni fażi tal-UEFA Champions League. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom minn Beauty Wisdom tal-Fgura għal aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija.
Noffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista llum qegħdin niddiskutu il-UEFA Champions League flimkien ma' Brandon Bonello, partitarju ta' Real Madrid, Stephen Saliba, supporter ta' Lazio u s-segretarju tal-Bayern Munich Club Malta, Patrick Paċ. Grazzi wkoll l-sponsors li qegħdin ukoll jgħinu biex dan il-programm ikun possibbli, inħeġġeġkom biex tużaw ukoll il-prodotti illi qegħdin jissupplixxu għax kif tkunu qegħdin tgħinu lilhom tkunu wkoll indirettament qegħdin tgħinu biex dan il-programm ikompli isir. Niġu issa għal fażi ta' knockout li ser tibda appuntu l-ġimgħa d-dieħla u hawnhekk tajjeb illi nfakru lis-segwaċi tagħna kif ġiet il-polza. Atalanta kontra Real Madrid, Atletico Madrid kontra Chelsea, Barcellona kontra Paris Saint-Germain, Borussia Mönchengladbach kontra Manchester City, Lazio kontra Bayern Munich, Porto kontra Juventus, Red Bull Leipzig kontra Liverpool FC u Sevilla kontra Borussia Dortmund. Nixtieq li nibda b'domanda ġenerali qabel ma nibdew niddiskutu l-polza u l-konfront tat-timijiet tagħkom per se. Li ma taħsbu li minn dawn il-logħbiet hija l-iktar waħda interessanti jekk teskludu il-logħba tat-tim tagħkom. U dejjem jekk neskludu l-logħba tat-tim rispettiv tagħkom taħsbu li mis-seba' logħbiet l-oħra ser jkun hemm xi tim li jista' jagħmel xi sorpriża. Patrick, ħanibda bik. Ok, ġiex logħbiet nara jiena li huma interessanti ħafna. Leipzig kontra Liverpool. On paper il-Liverpool għandhom ikunu naqra ħjar, però nafu li Champions League meta jerġa' jibda wara l-waqfa u t-timijiet li jafu jippikjaw f'dan il-perjodu ma dawk it-timijiet li ħajkunu b'saħħithom. U Liverpool bħalissa qegħdin f'naqra kriżi ta' injuries, kriżi gravi. Allura qed nara li il-pronostiku huwa bilanċjat ħafna. Sakemm il-Liverpool mhux se joħorġu dak li dejjem joħorġu l-entużjażmu li jkollhom, però niftakru wkoll li bla supporters, jiġifieri dan ħajkun interessanti ħafna biex naraw kif ħajmanaġġjaw sija l-injuries il-Liverpool kif ukoll il-fatt li m'għandhomx supporters. U Barcelona PSG ukoll hija interessanti minħabba l-fatt il-ġifieri li anke l-aħħar konfronti li kien hemm bejniethom kienu drammatiċi u hemm naqra kontijiet tal-passat li jridu il-PSG jridu jpattu tad-disappunti li kellhom mar Barcelona. U naħseb li għandhom ċans tajjeb għax il-Barcelona wkoll mhumiex fil-livelli għoljin li nafuhom, mhux għax mhumiex tim kbir, imma mhumiex fil-livelli għoljin li nafuhom u hemm anke naqra kriżi finanzjarja fil-klabb. Bħala timijiet li jistgħu jissorprendu narġa' nsemmi l-Atalanta għal raġunijiet imsemmija u għax m'għandhomx jitilfu u għax anke minħabba l-fatt li dawn ħajlabu kontra Real Madrid bi ground void, jiġifieri tilfu il-Real ħajtilfu ħafna minn dak li huwa l-forza tagħhom li tmur il-Bernabeu u ssib dawk is-supporters kollha, 100,000 supporter, jiġifieri jimbuttaw lit-tim, dik intilfet u l-Atalanta m'għandhom xejn jitilfu jilagħbu open face ma' kulħadd, jiġifieri dak nħobb insejħilhom mina vaganti l-Atalanta, jiġifieri not to be underestimated by far. U s-Sevilla rridu noqogħdu attenti għalihom ukoll għax is-Sevilla huma tim li jħobb il-competition stand-up out għandhom DNA vera mhux f'din il-kompetizzjoni, però jiena kieku ma nafdhom xejn jiġifieri għax huma tim jiġifieri li jħobbu jilagħbu daw it-tip ta' kompetizzjonijiet Ewropej u b'suċċess. Mela, bħala logħba l-iktar logħba fuq il-karta interessanti ovvjament hija Barcelona Paris Saint-Germain għax huma żewġ timijiet illi għandhom numru ta' players ta' kwalità illi forsi huwa ħasra li ħajintaqgħu daqshekk kmieni fil-kompetizzjoni. Logħba wkoll oħra interessanti fl-opinjoni tiegħi hija Atalanta Real Madrid għax l-Atalanta huwa tim illi
kapaċi wettaq is-sorpriża, anki meta wieħed iqis li r-Real Madrid ta' dan l-istaġun mhumiex xi tim li sejrin daqshekk tajjeb. Sorpriża oħra li tista' ssir, jekk tista' ssejla sorpriża huwa il-Leipzig kontra Liverpool meta tqis is-sitwazzjoni tal-Liverpool bħalissa li mhumiex għaddejjin mill-aħjar perjodu anke ħabba numru ta' injuries. Daw żgur fuq il-karta huma tliet logħbiet interessanti. Anke Atletico Chelsea naħseb kull logħba sabiħa. Bħala sorpriża, ġifieri ma nissorprendiru xejn anki bil-Sevilla. Il-Borussia Dortmund ma kemm huwa tim ta' ċertu isem, però almenu meta lagħbu kontra l-Lazio naħseb il-Lazio kważi kienu superjuri minnhom, jiġifieri nimmaġina li l-Sevilla anki bl-akkwisti ġdid issa ta' Gomez, però ma nafx kemm huwa eligibbli to be honest li la fi-Champions League. Jistgħu wkoll is-Sevilla jerbu lill-Borussia Dortmund. Sa fejn naf jiena jidhirli li huwa eligibbli għaliex kienet inbidlet ir-regola illi jekk ikun hemm xi players li jiċċaqilqu minn tim għal ieħor għandek sa tlieta li jistgħu jerġgħu jilagħbu għalkemm I stand to be corrected fuq din ir-regola. Brandon. Naħseb bħala logħob interessanti diġà semmewhom kemm Patrick kif ukoll Stephen. Nemmen li Barċan ovvjament PSG ħad tkun logħba interessanti ħafna u ta' min jara. Red Bull u Liverpool ħad tkun interessanti immens ukoll għax kif semmew diġà tajjeb il-Liverpool għaddejjin daqsxejn minn fażi diffiċli ta' injuries u dik taf kif taqbad kif taf li l-Liverpool poġġihom fuq sieq waħda u tkun diffiċli biex jgħaddu għal round li jmiss. Bħala sorpriża naqbel li s-Sevilla taf tkun sorpriża għax kif nafu s-Sevilla hija tim li fl-Ewropa dejjem hemm tkun dejjem ta' sorpriżi vera mhux din f'din il-kompetizzjoni imma fil-kompetizzjoni l-oħra. Biex xorta nemmen li naħseb l-unika tim li nemmen li dis-sena ħajtina sorpriża huma l-Atletico Madrid. Jiena nemmen li hemm tliet timijiet li għandu biċ-ċans li jibqgħu tilgħin sal-finali għal din il-kompetizzjoni. Dik hija domanda finali, Brendan, ħalli nerfaħilek ukoll għall-aħħar. Fl-opinjoni tiegħi naħseb il-logħba tal-grupp ser tkun dik bejn ir-Red Bull Leipzig u l-Liverpool. U ser ngħidilkom il-għaliex. Il-Liverpool bħalissa dejjem żmien ħażin ħafna qed narawhom li ġo Anfield qegħdin jitilfu bil-kbir ukoll, il-problemi difensivi li għandhom qegħdin jikbru u naħseb li kif rajna wkoll is-sena l-oħra Red Bull Leipzig m'għandhomx jitilfu qed juru li huwa tim li qiegħed jikber bil-mod, iżjed milli Barcellona Paris Saint-Germain naħseb li l-logħba ta' dan ir-round għall-inqas fil-femma tiegħi għandha tkun dik bejn Red Bull Leipzig u Liverpool Football Club. Biss niġu issa għall-logħbiet li jinvolvu t-timijiet rispettivi tagħkom. Ħanibda bil-partita Lazio u Bayern Munich. Ħafna opinjonisti u dilettanti qed ipoġġu l-Bayern Munich bħala favoriti li jkwalifikaw għal mal-aħħar 8, biss jien minn ħatija għall-inqas inħoss li l-Lazio m'għandhomx jiġu sottovalutati minħabba l-kwalità li t-tim ta' Simone Inzaghi għandu fl-iskwadra. Stephen Patrick nixtieq nieħu naqra l-opinjoni tagħkom. Sew fuq dan l-aħħar kumment kif ukoll jekk tridu tistgħu żżidu xi kummenti ġenerali u aspettattivi illi għandkom fuq dan il-konfront. Nibda jiena? Tista' tibda inta xil-Lazio jibdew home. Alright. Le, ovvjament meta kien hemm il-Polos f'Diċembru, it-timijiet li staqna nevitaw kienu il-Bayern Munich dak iż-żmien u l-Liverpool. Għax ovvjament f'Diċembru dieru l-iktar żewġ timijiet b'saħħithom li kienet baqa'. Ovvjament il-Bayern Munich baqgħu għaddejjin bil-konsistenza tagħhom. Huma champions renjanti, huwa tim mimli stilel, huwa tim li fuq żewġ logħbiet huwa verament diffiċli biex teliminah. Jiġifieri il-Lazio jridu jkunu 100% konċentrati fuq żewġ logħbiet u ma jagħmlux żbalji speċjalment difensivi. Tidher hija missjoni impossibbli pratikament. Però aħna bħala Lazio ġifieri ġa kontenti li wasalna f'din il-fażi. L-importanti li natu wirjiet qalbinija u ma nkunux ngħidu hekk umiljati jew almenu noħorġu bl-unuri.
Ħasra li speċjalment il-logħba li ħadd intlab ġo Ruma ħadd intlab fi ground void, bħalma semma Petrik, ovvjament il-Bayern għandhom ground kbir u għandu ħafna supporters. U l-istess il-Lazio, ġifieri kieku logħba hekk ħajkunu din jilagħbu kontra quddiem 80,000 ruħ, ġifieri il-home crowd taf tagħmel effett. Però kif qed ngħidu m'għandniex x'nitilfu x'hekk. L-importanti li sservi wkoll ta' esperjenza u daw iż-żewġ logħbiet ukoll ma jkunx hemm injuries u ma jaffettwax mod negattiv bħalma ġara f'Ottubru u f'Novembru l-andament tal-kampjonat. Għax ovvjament l-objettiv tal-Lazio ormai huwa li jitlu mal-ewwel erba' fis-serja biex is-sena d-dieħla kollha jrid jerġgħu jkunu din jipparteċipaw fiċ-Champions League. U għax hija tazza li apparti li tik ħafna fondi, hija tazza ta' prestiġju, ġib players tajbin miegħek u ovvjament kulħadd irid jilab fiha u x'hekk. Patrick. Mela, on paper, u minn ma nkun arroganti, naħseb illi il-Bayern huma favoriti. Dik huwa fatt kalċistiku fil-moment. Però nemmen ukoll illi jkun hemm ħafna fatturi meta jerġa' jibda Champions League wara l-waqfa u dik hija l-injuries li jkollok, il-players li ġejjin lura mill-injuries, tkun il-ħaqt il-pikjajt. Ġifieri jiena tkellimt ma' ħbib tiegħi tal-Lazio għandi ħbib anke l-Italja ġifieri u nħossu ġifieri illi jien inħoss illi hija logħba illi ma tistax toħodha for granted illi l-Lazio bħalissa qegħdin quite well picked ħanajda bl-Ingliż, ġifieri qegħdin fi-forma tajba ħafna. U l-Bayern, għal-min jaf il-Bayern, għal-min isegwi l-Bayern għadhom mhumiex qegħdin up to scratch kif kienu s-sena l-oħra f'dan il-perjodu. Hemm injuries, hemm players ġejjin lura, hemm ukoll elements ta' logħb, però għall-inqas il-Bayern tilgħin il-fuq. Issa, se jiġri fil-partita titilagħba u titterbaħa, da mhux se jkun hemm xi ħaġa li ħassir awtomatikament. Ġifieri il-Bayern hekk isibu il-forma tagħhom. U ifimni ma jsirux ċertu żbalji, kif dana bħalma il-Lazio ma jdux jagħmlu żbalji fuq wara, anke il-Bayern ma jdux jagħmlu żbalji fuq wara, u fuq wara huwa l-weak point tal-Bayern dis-sena. U nafu wkoll li l-Lazio għandhom il-forward line tajjeb ħafna u nis fantazija u nis li huma effikaċi. Ciro Ferrara, ifimni ħobb jilgħab kontra l-Ġermaniżi to prove a point. Laħwa fejn kemm mort lura. Kellu fil-fatt Immobile wkoll kellu esperjenza mal-Borussia Dortmund tajjeb li Ekku kien falla mad-Dortmund, allura mal-Ġermaniżi ħobb juri li hu he didn't fail imma kienet ġis fażi li ma kienx qiegħed hemm daqshekk tajjeb. Ġifieri għandu forma straordinarja bħalissa ġifieri ejja ngħidu li intu huwa 55-45 għall-Bayern imma mhux iktar bħalissa. Il-Bayern iridu verament jilagħbu l-logħba tagħhom. Taf tkun għax il-Bayern dak li jiġrilhom ta' logħba tqila taf iġibuha faċli. Imma mbagħad hekk tikkomplika ruħha mbagħad dak mod ieħor, tista' tikkomplika ruħha. U fuq żewġ legs u mingħajr supporters allura inħoss għalkemm l-Istadju Olimpiku huwa ħabib tagħna wkoll bħala riżultati fil-passat. Ġifieri ejja nimxu fuq hekk u fuq din l-isperanza li ngħaddu. Ma ninsewx ukoll li fl-Istadju Olimpiku kontu tajtu seba' lil Roma jidhirli. Petri. Ekku. Dak ma ddejjaqx, ma l-ħabib tiegħi tal-Lazio ma ddejjaqx. Kif saret l-umiljazzjonijiet fl-Ewropa nħallu r-records negattivi nħalluhom f'idej l-oħrajn u x'hekk. Ekku. Naħseb il-Lazio bħalissa ppikjaw imma vera u qegħdin fl-aħjar mument ġifieri u kapaċi nofru sfida, mhux qed ngħid li ħanaddu, ma kapaċi nofru sfida. Le bħalissa l-Lazio qabdu l-form sitt repeat konsekutivi fil-kampjonat. Ġifieri il-players li iktar determinanti huma ovvjament il-goalkeeper li verament qabad ħafna s-sarejna, Acerbi, Leiva u xek, Luis Alberto, Milinkovic Savic u Immobile, ġifieri dawk huma il-backbone tat-tim. Jekk ikunu informu ma speċjalment meta jkun inform Luis Alberto, l-Lazio jistgħu verament jarbħu kważi lil kulħadd. Fl-Italja żgur. Fl-Ewropa ovvjament mhux daqshekk faċli, imma kapaċi joffru sfida, Kif qed ngħidu ma fuq żewġ logħbiet mhux faċli. Fuq logħba waħda forsi tista' tagħmilha, ma fuq żewġ logħbiet mhux faċli. Tuti tal-Lazio nħoss li huma b'saħħithom ukoll, ġifieri dis-sena meta jdaħlu Isfimni, Inzaghi huwa coach tajjeb, jaf jażel il-ħin, idaħħal is-sostituti u jagħmel differenza fil-partita.
Il-grupp huwa, it-tim huwa maqut ħafna ġifieri laqda bejn il-players u l-coach hija fattur importanti ħafna. Ilhom jilagħbu flimkien ħafna snin ormai, ġifieri u drawi xulxin. Ovvjament, xi kultant ibelħuk jagħmlu lek logħbiet kbar u xi kultant imbagħad jgħaddu minn ċertu perjodi anke fl-istess logħba fejn ishom jibdew jibżgħu. Bħalma ġara fil-fatt fl-aħħar logħba tal-grupp kontra l-Bruges fejn biżbrix kważi irriskjaw li jiġu eliminati. Ngħidu hekk, ngħidu looking forward li almenu jkollna żewġ logħbiet pożittivi. Brandon, min-naħa l-oħra Real Madrid ser jirritornaw fl-Italja għat-tieni round fejn din id-darba kif konna diġà qed nitkellmu ser jisfidaw lill-Atalanta. Taqbel miegħi jekk ngħidlek li t-tim ta' Gianpiero Gasperini kapaċi jkun avversarju perikolus iżjed mill-ħafna qed jaħsbu għal Madrileni, jew temmen li ser tkunu kapaċi tgħaddu dan l-ostaklu iżjed faċilment milli għaddejtu l-fażi tal-gruppi? Le, naqbel miegħek perfettament li t-tim ta' Gianpiero Gasperini kapaċi jkun avversarju perikolus immens. Speċjalment meta tħares lej il-tim ta' Real Madrid bħalissa u l-lista li tista' tgħidilha ma tispiċċa qatt ta' injuries. U injuries mhux players li huma kif taqbad tgħid forsi squad rotation players, imma players li huma importanti li jkunu fil-line-up mal-ewwel 11 fil-ground. Bħala eżempju nista' nsemmi Sergio Ramos li tista' kważi għandu 7-8 ġimgħat barra, Carvajal li huwa miġuħ ukoll, Militao huwa problema kbira, Hazard li tista' tgħid dis-sena għadu ma qabax kaptu, ma qabadniex tista' tgħid tim ta' Real Madrid ma qabax kaptu ta' Hazard bl-injuries li għandu. Jiġifieri hemm injuries importanti, hemm players importanti ħafna li sfortunatament maħnis se nagħmlu użu għalihom fiċ-Champions League. U dik taf tkun ta' vantaġġ ukoll għall-Atalanta milli Real Madrid. Biss ma nistax ngħid li on paper l-Atalanta huma aħjar minn Real Madrid. U ovvjament ovvju li on paper jekk xorta tara l-iskwad Real Madrid kif inhi bl-injuries li hemm, xorta nemmen li huwa tim aħjar mill-Atalanta. Biss ovvjament il-futbol ma jintlabx on paper imma jintlab fil-ground u ħedin hemmhekk jiġifieri għal 180 minuta u kollox jista' jiġri. Ġifieri l-Atalanta vera għadhom kemm neħħew plejer importanti wkoll li kien strumentali ħafna għalihom f'dawn l-aħħar snin, speċjalment il-Papu Gomez, imma kien il-kaptan tagħhom ukoll. Kien il-kaptan tagħhom ukoll. Ġifieri xort alla volja neħħew lilu ma nemminx li mhux ħataffettwhom, ma nemminx li ħatkun daqshekk qiebsa lihom mingħajru ħanajtek. Jekk irdu jgħaddu nemmen li jistgħu xorta jgħaddu kontra Real Madrid. Xorta waħda l-Atalanta għandhom players ta' ċertu kalibru bħal se nsemmi biss il-Ilčić, il-Duvan Zapata u l-Luis Muriel li żgur mhux forsi jistgħu jagħmlulkom ħafna ħsara Brandon. Muriel fil-fatt ukoll għandu esperjenza fi Spanja li xkillab ma' Sevilla għal daqstant naħseb l-attakk tal-Atalanta xorta huwa wieħed li tibża minnu. U kif semmew ukoll Patrick u Stephen, Atalanta m'għandhomx jitilfu fiha di kompetizzjoni, ġifieri se jagħtu l-100% ħajatu mhux il-120% tagħhom fil-verità, ġifieri grounds bla supporters, ġifieri iktar u iktar m'għandekx fil-verità kontrik meta tmur ġol Bernabeu. L-unika żvantaġġ li għandek forsi il-ground inti ma tkunx lab daqshekk ġo fih, imma ma narax kemm jista' jaffettwa daqshekk. Ġifieri m'hemmx jitilfu minn ħadd tal-Atalanta, ġifieri mhux se jkunu avversarju ħafif. U li ħanajdu isma' din hija easy qualifying, ġifieri mhijiex. Mela, qabel ma mmorru d-domanda finali, xtaqt ukoll nieħu naqra round minn għandkom it-tlieta, żgur minn għand Patrick fuq u Stephen u ma nafx ukoll hekk Brandon ukoll għandu xi tip ta' involviment fuq il-supporter clubs lokali tagħkom. Patrick għal Bayern, Stephen għal Lazio u Brandon għal appunto Real Madrid. Ħanibda bik Patrick, Bayern Club Malta, l-involviment li għandkom bħalissa minkejja wkoll iċ-ċirkostanzi sfortunati li għaddejjin minna mid-dinja. Mela, Bayern Malta aħna għandna l-klab tagħna l-Ħamrun. Kif taqbad tajt entużjast għandi komitat entużjast ħafna, jiena segretarju, President Paul Sammut, ġifieri mexxejna tajjeb ħafna u minkejja l-Covid irnexxielna li nżommu
kuntatt, illum bit-teknoloġija tista' tagħmel ħafna affarijiet u anke meta nintaqgħu nipprova nżommu l-kuntatt il-klabb ġifieri noħdu l-prekawzjonijiet. L-isfortuna hija li l-klabbs huma magħluqin. Ġifieri dan jeffettwak speċjalment din is-sena li għandna li ħanalqu fi 2021 ħanalqu 20 sena li aħna twaqqafna. Kellna ħafna pjanijiet li prattikament laqas biss tista' tagħmilhom il-pjanijiet għax inti ma tistax tibbukja, ma tista' tagħmel. Fil-fatt konna ħanibdew mis-sena l-oħra u kellna ġiex kif taqbad tajt a series of events. Imma ovvjament waqaf kollox, qegħdin lesti biex narġgħu meta ċirkostanzi jippermettu narġgħu noħorġu gazdaw f'dak li huwa organizzazzjoni, però ifhimni il-COVID hija l-COVID ħadd ma antiċipa. U nista' nimxu ma skont kif ċirkostanzi mhux tal-isports imma tal-ħajja jiddettawna u ovvjament hemm l-awtoritajiet illi jridu imexxuna. Però narġa' ngħid, jiġifieri kont sorpriż ħafna li dis-sena u di qed ngħidha vera qed nieħu pjaċir li għandi okkażjoni li ngħidha, żidna l-membership minflok naqqasna. Tajjeb. U l-membri li kellmuna għalulna x'tant nimmissjaw. Il-fatt li mhux kulħadd jiġi kull logħba, ma ġifieri dak li jkun jgħidlek dik li kienet niġi mmur nara logħba u isni qiegħed il-ground għax inkunu hemmhekk il-klabb. Qed nimmissjawha wisq inti tara dejjem il-logħob id-dar waħdek għal min ikun dawn. Aħna għandna atmosfera tajba ħafna il-klabb tagħna. Ġifieri fil-fatt ħadna l-okkażjoni wkoll biex kif kollox magħluq nippruvaw nagħmlu xi tibdil żgħir fil-klabb ħalli meta narġgħu niftħu eventwalment jaraw dik naqra touch-ups inkunu għamilna fil-klabb biex anki jindunaw li l-komitat għadu attiv u attiv sew, ġifieri nintaqgħu għall-inqas darba f'xahar. Però aħna nkollu nkontakt tafu intom illum kollok ċett u ġifieri l-affarijiet dejjem għaddejjin. Anki kellna anke kontatti mal-Bayern il-Ġermanja. Ġbidna video żgħir bil-limitazzjoni tal-COVID u kol biex nibatuh lil-Bayern għal-Qatar u dawna biex jituhom naqra kolax lit-tim li mhux se jkollhom is-support tas-supporters hemmhekk. Lit-tim qed juruhom fan clubs across the world li qed jibatulhom messaġġ ta' inkoraġġiment biex kalla jrid tiġi din is-sittazza in one calendar year u fimni jkun hemm momenti ieħor ta' ċelebrazzjoni kbira għal Bayern Munich u għal il-fans kollha li hawn fid-dinja. Stephen. Mela, aħna bħala klabb ma ċandna bħalissa sedi uffiċjali, però l-istess ħaġa ġifieri għal dal-aħħar snin nintaqgħu mod virtwali fuq il-Facebook page tagħna Lazio Club Malta, qegħdin numru sew ta' membri ġifieri fuq il-200, diskussjonijiet ħin kollu għaddejjin, naqblu ma naqblux, min kontra Lotito, min favur Lotito, min ma jaqbix mat-tattika ta' Inzaghi, min ma jaqbix ma' dak il-plejer jew ma' ieħor. Ġifieri, però ġifieri minkejja li mhux qed nintaqgħu fiżikament anke ħabba l-COVID, però nistgħu ngħidu li l-ġurnata kollha ikunu għaddejjin il-posts u speċjalment anki waqt il-logħba, wara l-logħba u niddiskutu ġifieri il-klabb xorta għadu ħaj u l-partitari lazzjali xorta mod virtwali jiltaqgħu u jitkellmu ma' xulxin pratikament il-ħin kollu. Nista' ngħidlek kważi iktar minn qatt qabel illum il-ġurnata. Ġifieri xorta waħda it-teknoloġija baqgħet hija favorina f'dan il-perjodu li għalmenu xorta waħda nżommu kuntatt. Bittama li la darba jabdi kollox inkunu nistgħu nintaqgħu anke fiżikament u naraw il-logħbiet flimkien u forsi anki hopefully nkunu nistgħu ninsifru morru naraw il-Lazio Ruma. Eżattament. Brandon, ma nafx min-naħa tagħkom hekk Real Madrid daw xi moviment bejn il-partitari ta' Real Madrid daw Malta. Iva, Antonello, klabb uffiċjali għad m'għandniex, ġifieri qegħdin naħdmu fuqha biex insiru wkoll uffiċjali bħala Real Madrid Supporters Club Malta ġewwa pajjiżna, biss hemm grupp fuq Facebook ta' supporters ta' Real Madrid li
virtualment ukoll niltaqgħu u qabel ma feġġet il-COVID ukoll konna niltaqgħu ħafna ta' spiss jiġifieri biex naraw il-lob ta' Real Madrid. Kull min ovvjament irid isieħeb hemm il-page ta' Facebook Real Madrid Supporters Malta. Qegħdin kważi design membru ġoġo din il-page l-istess, jiġifieri kulħadd b'opinjoni tiegħu, min ma jaqbilx ma' Zidane, min ma jaqbilx ma' players jew inkella ma' ċertu deċiżjonijiet li jieħu l-klabb, kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Biss qegħdin hemmhekk u qegħdin naħdmu biex insiru uffiċjali. Ġifieri kellna kuntatti wkoll ma' Real Madrid ġewwa Spanja biex insiru u biex inkunu nafu eżattament x'għandna bżonn biex insiru wkoll uffiċjali min-naħa tagħna. Jiena min-naħa tiegħi nawguralkom illi bħal Stephen u bħal Patrick ukoll anki intom il-partitari tar-Real Madrid ikolkom klabb li jkun rikonoxxut barra minn pajjiżna. L-aħħar domanda illi nixtieq nistaqsikom illi hija naħseb domanda obbligatorja. Nitlobkom biss biex iżommu fil-qosor. Iż-żewġ finalisti ta' Champions League għal din is-sena kif ukoll sa fejn taħsbu li t-tim tagħkom jista' javvanza fil-kompetizzjoni. Għandkom isu minuta kull wieħed, nibda bik Stephen, Brandon u jalaq Patrick. Biex tajt il-finalisti mhux daqshekk faċli għaliex ovvjament tubgħat jiddependi ħafna mill-polot għax tista' semmi żewġ timijiet u mbagħad jiġu kontra xulxin qabel il-finali. Però ovvjament fuq il-karta jekk wieħed isemmi tliet timijiet bla dubju l-Bayern Munich. Ovvjament skont ċirkostanzi ta' bħalissa il-Manchester City li ovvjament jidhru li issa ppikjaw u l-Atletico Madrid. Fuq il-karta bħalissa dawk jidhru l-iktar tliet timijiet b'saħħithom, però ovvjament timijiet bħal Liverpool, Juventus, Real Madrid, Barcellona u Paris Saint-Germain xorta ma tistax taqtagħhom barra, xorta jistgħu tkun sorpriża. Però bla dubju jekk wieħed jaqbad u jsemmi finali Bayern Munich, Manchester City, però skont il-polo subba tu għax jistgħu jiġu kontra xulxin qabel. Eżattament. Lazio? Nixtieq ngħidlek li ħajgħaddu man possibbli. Jekk ngħaddu kontra l-Bayern Munich nistgħu nirpuha ġifieri. Iċ-chances Patrick għal 55-45. Jiena ngħid 90-10% favorihom. Brandon? Naħseb naqbel ma' tliet timijiet li semma Stephen li ovvjament titara l-Polos ukoll kif jiġu ma nemmen li kemm Manchester City kemm il-Bayern Munich kif ukoll l-Atletico Madrid huma l-iktar tliet timijiet b'saħħithom bħalissa. Nemmen li eventwalment ir-rebbieħ ikun Atletico Madrid din is-sena, imma dik ovvjament hija just opinjoni minn naħa tiegħi. Sa fejn ħajasal it-tim ta' Real Madrid nixtieq ngħidlek li ħajrebaħ il-Champions League jerġa' imma ma nemminx li ħajkun il-każ. Nemmen li jekk ovvjament nżommu saqajna mal-art nemmen li sa kwarti tal-finali nagħmluha, imma ma naħsibx li nagħmlu iktar. Patrick? Naqbel in ġenerali ma' ħafna li ntqal, ġifieri jekk taqbad l-aqwa ġiex timijiet on paper, u speċjalment f'dan il-perjodu tal-istaġun, il-Bayern u l-Manchester City qed jispikkaw iktar mill-oħrajn. Fuq it-timijiet l-oħrajn ma tista' tarmel il-ħadd, tara l-Polots ukoll, kif qal tajjeb sieħbi tal-Lazio, ġifieri tara l-Polots għax jaf il-round li jmiss ikollok Bayern Man City u malaj talaq wieħed mill-kbar u kulħadd jorok idejh għax ħelsu minn wieħed. Ġifieri jiena ma narmel il-ħadd din il-kompetizzjoni, sorpriżi dejjem kien hemm, rajna s-sena l-oħra wkoll kemm avvanzaw l-Atalanta bil-kwiet. Ġifieri jiena biex narġgħu naraw il-Leipzig li jkunu semifinal ma tista' tiskanta b'xejn u biex inti kulħadd qed jaqta' lil-Liverpool bħalissa u joħorġu d-DNA tagħhom u jibqgħu javvanzaw ma tiskanta xejn lanqas għalkemm Liverpool jiena qed naqtagħhom biss minħabba l-fatt li huma għandhom injuries huma section waħda tal-ground wara wis injuries allura it-tim ġie instabbli ħafna f'dak li hija difiża u jidhru anke moralment u psikoloġikament mhux qegħdin sew. Ġifieri naqafhem. Mela, jiena min-naħa tiegħi naqbel ma' ħafna minnkom mmur għal Bayern Munich u Manchester City biss bħala żewġ għall-finali, iż-żewġ semifinalisti l-oħra nemmen li se jkunu din id-darba Juventus u Atletico Madrid. Grazzi lil Brandon, grazzi lil Stephen u grazzi lil Patrick tal-li oġobhom jattendu għall-programm tal-lejla, grazzi wkoll lill-sponsors tagħna Beauty Wisdom tal-Fgura, l-aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija, Beauty Wisdom ukoll
joffru servizzi ta' aromaterapija holistika kif ukoll lil Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Nistednukom ukoll biex iżżuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty għal iżjed informazzjoni. Il-ġimgħa d-dieħla l-intervista ser tkun qed titratta il-logħba tal-istaġun għall-inqas mill-lider kif ġejjin l-affarijiet fis-Serje A bejn Milan u Inter. Mistennijin ikonna żewġ mistedni li huma wkoll popolari ma' ħafna minnkom għal daqstant titilfux dak il-programm. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, Antonello Bella jagħtikom il-kumplament tas-serata tajba, komplu segwu wkoll il-medja soċjali kollha ta' Antonello Sports Blog sew fuq dan l-istazzjon ta' YouTube kif ukoll fuq is-sit uffiċjali tagħna u fuq il-paġna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, il-kumplament tas-serata tajba u ħudu ħsieb. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Fgura għal aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija. Noffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Lily's Health and Beauty għal aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni.